Il-kriżi hija ċara u bl-ebda mod ma tista' tgħid li għaddiet. M'hemmx kif iddur magħha din, jiġifieri jekk il-gvern tilef il-maġġoranza fil-Parlament mill-deputati eletti, hija kriżi serja, m'hemmx mod ieħor kif tarata din, jiġifieri ma nistax nifhem kif tista' ddur magħha li tgħid li m'hemmx kriżi. Il-kap tad-Dipartiment tas-Soċjoloġija fl-Università ta' Malta, il-Professur Markens Nifalzon, jgħid li l-unika triq il quddiem fil-kriżi ta' instabilità hija li tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Inti qed tgħid jista' jindirizza din l-abnormalità billi sejjaħ elezzjoni? M'hemmx mod ieħor x'tista' tagħmel, għax meta titlef il-maġġoranza fil-Parlament u hawnhekk irrelevanti x'wieħed jaħseb fuq Franco De Bono, Franco De Bono huwa dovut rispett bħala membru parlamentari. Jgħid li dan il-pass għandu jittieħed bl-akbar urġenza. Ġvina urġenza u ma naħsibx li hija kwistjoni tal-Prim Ministru ma jafx eżatt meta. Il-Prim Ministru mhux kwistjoni ta' u jekk jafx meta, il-kwistjoni ta' is-sitwazzjoni qed tgħidlu meta għandha ssir elezzjoni u dik l-answer hija issa. Il-Professur Falzon jgħid li fin-nuqqas ta' elezzjoni ġenerali il-problemi għall-Gvern se jibqgħu hemm matul il-leġislatura kollha. Inti konvint li il-problema Franco De Bono se tibqa' tinqala minn żmien għal ieħor? Jekk żgur, m'hemmx dubju, għax jidher illi Franco De Bono mhuwiex bniedem illi lest jaħdem mal-Prim Ministru għandu drittu ġifieri din għaliha sintendi huwa deputat elett mill-poplu qed jirrappreżenta parti mill-poplu għandu kull dritt li jekk jiddeċiedi li ma rridx jaħdem mal-Prim Ministru ħadd m'għandu dritt jgħidlu xi jagħmel u jidher li dan iddeċieda li hekk se jagħmel. Dwar id-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi li jsejjaħ elezzjoni fil-Partit Nazzjonalista biex ikun ikkonfermat kap, Markens Nifalzon jgħid hekk. Problema mhijiex il-fiduċja li għandhom naħseb il-maġġoranza tal-nies fil-Partit Nazzjonalista Florence Gonzi, il-problema hija dak is-siġġu fil-Parlament. U nutli tipprova tmur lura lejn il-partit biex hija kompletament strateġija jiena li hija kompletament żbaljata. Jinsisti li l-problema Lorenz Gonzi hija nuqqas ta' fiduċja fil-Parlament. Aħna ma jinteressax mill-Partit Nazzjonalista. Dik hija xi ħaġa tal-membri tal-Partit Nazzjonalista. Iċ-ċittadin normali li mhuwiex membru tal-Partit Nazzjonalista ma jinteressax. Jinteressah il-Parlament għax dak jirrappreżenta mhux il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tad-Dipartiment tas-Soċjoloġija fl-Università ta' Malta jgħid li l-Gvern qed jipprova jirbaħ il-ħin biex qabel l-elezzjoni ġenerali jilħaq jimpjega n-nies u jagħmel il-pjaċiri.